Signori, insalm ilkom. Kull fejt mur, tisma li min jikundanna l-atteġġjament ostili ta' klikka żgħira ta' studenti tal-Università li proprju din il-ġimgħa tpoġġew f'postijiet strateġiċi fit-teatru prinċipali tal-Università u kull darba li jitkellmu Josie Muscat, Harry Vassallo u Alfred Sant kienu orkestrati biex jibbujjaw u jkantaw saħansitra in-nijiet partiġjani tal-Partit Nazzjonalista. Gonzi mill-banda l-oħra beda jitbismilhom, jitħilhom, ixejrilhom u japprova l-insulti lejn il-mexxej laburista Alfred Sant flok jiddisassoċja ruħu minn magħhom fuq ċertu affarijiet li bdew jagħmlu. Iżdankaw tal-Partit Nazzjonalista ipprovaw inessu b'kummenti li saru ċiniċi fosthom dak ta' min imexxi l-KSU, David Herrera. Ħa nisimgħu ftit x'qal u mbagħad inwieġbu wara. U ma nistax indur fuq l-istudenti tiegħi u li jien nirrappreżenta u nserħilhom rashom fuq l-istipendi jekk inti tkun fil-gvern. Jien meta Dr. Gonzi ġie biex inqas l-istipendi, inti ma protestajx. Ġifieri, fuq dak li għamel il-Lejba protestanti. Fuq dak li għamel il-Nazzjonalisti ma tipprotestajx, hemm xi ħaġa ħażina. F'Ottubru ta' tliet snin ilu, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi, il-caretaker tal-lum, naqqas l-istipendji tal-Università b'27%. Fejn kien David Herrera dakinhar? Għal min qed jipprova jnessina tajjeb illi nfakruh għaliex tal-Partit Nazzjonalisti jidhru li dejjem jishom xi paladini bla teba ta' xejn lejn l-istudenti universitarji. Ħa mmorru ftit naraw lura x'kien għamel Lawrence Gonzi. Fl-ewwel sena student universitarju kien jingħata stipendju ta' 60 lira fix-xahar għal 9 xhur. Kien jingħata 400 lira fi smart card u għotja ta' 200 lira oħra f'kotba fl-istess smart card. Jiġifieri total ta' 1140 lira tul sena universitarja. B'riżultat tar-riforma li daħħal Lawrence Gonzi, student universitarju fl-ewwel sena issa qed jingħata 40 lira fix-xahar, jiġifieri tnaqqis ta' 20 lira fix-xahar. Bħala qotja fl-smart card qed jingħata 200 lira minn flok 400 lira. Fil-waqt imbagħad li baqa' jingħata l-200 lira l-oħra f'kotba fl-smart card. Total ta' 760 lira tul is-sena universitarja li jfissru tnaqqis ta' 380 lira minn dak li ħa student universitarju fis-sena ta' qabel. Fuq dan missu li wieġeb Gonzi qudiem l-istudenti? Fuq dan li ma tkellimx? Fuq dan li ħalla li l-istudenti universitarji nazzjonalisti l-klikka li ġabu mill-Partit Nazzjonalista jibbujjaw lill-Alfred Sant? Għaliex? Għax ħallihom jibbujjaw mingħajr ma waqqafhom għax ma kienx jaqbillu għall-widnejh fuq dan li ħa nisimgħu? Il-ħajja, il-politika tal-ħajja u t-talim u t-taħriġ fit-tfal żgħar tagħna. U allura hemm bżonn li nagħtu t-tfulija lura l-tfal tagħna billi jkun hemm riorganizzazzjoni sħiħa tal-kindergarten, klassi extra tar-reception wara l-kindergarten u mbagħad il-iskejjel primarji b'kurrikulum li jkun organizzat b'mod serju li jagħti lura t-tfulija l-tfal tagħna. Akkumpanjata dil-ħaġa, akkumpanjata dil-ħaġa. Risorsi ġodda, maħniġ se nixxaħħu fuq l-edukazzjoni, hemm bżonn ta' aktar skejjel, se nagħtu hemm aktar skejjel it-tfal tagħna, hemm bżonn ta' aktar tiċers, se nagħtu hemm aktar tiċers it-tfal tagħna, hemm bżonn ta' aktar rewlos, se nagħtu hemm aktar rewlos it-tfal tagħna, għax dak hemm bżonn.